Waqt l-eluq tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista, għatta persuni u esperti minn oqsma varji qasmu l-viżjoni tagħhom, mhux biss dwar ħidmet dan il-gvern iżda wkoll dwar it-triq il-qudiem. Il-President tal-Partit Laburista Elix Xiberras li ta' bidu għal din l-aħħar sessjoni qal il-weda ta' dan il-partit hija li jagħti garanzija lil kulħadd, ġej minn fejn ġej. Il-weda tal-Partit Laburista mhijiex biss li nmexxu tajjeb, imma li nmexxu b'qalb. Li nkunu garanzija għal kulħadd, int minn int, ġej minn fejn inġej, u speċjalment jekk taħseb li int minn xejn. Thomas Xiberras Herrera li huwa student tal-liġi semma kif iż-żgħażagħ huma kburin pajjiżna u jarawh bħala l-futur tagħhom, għal kuntrarju ta' dawk li jgħidu li żgħażagħ iridu jabbandunaw lil pajjiżhom. Jiena wkoll nara l-futur tiegħi f'Malta. Ġo Malta biex nibni karriera ta' suċċess. Ġo Malta fejn nixtieq ikolli dar biex fiha nrabbi familja. Ġo Malta bit-tmexxija ta' Roberta Bela li tagħtini garanzija għal aspirazzjonijiet tiegħi. Tkellem ukoll il-psikjatra u ġerentologu Anthony Zara li qal kif is-saħħa mentali hija l-pedament tal-ġustizzja soċjali. Ta' filwaqt li appella għal viżjoni li titkejjel bil-benesseri bi prevenzjoni u tisħiħ permezz ta' servizzi li jagħtu dinjità. Is-saħħa mentali mhijiex kwistjoni marġinali. Hija realtà soċjali li tmiss eluf ta' familji Maltin huma stejjer ta' nies reali, il-ġirien, studenti, ġenituri, u jsejħu lilna r-rispons nazzjonali fuq livell morali u politiku. L-oftalmologu u ex-segretarju parlamentari Franco Merci għad kellem dwar kif dan il-moviment jagħti serħan il-moħħ, opportunità u dinjità għal kulħadd e kif jemmen fin-nies. Il-Partit Laburista jibqa' l-moviment li jagħti serħan tal-moħħ, opportunità u dinjità lil kulħadd. Ħbieb u kollegi, Labour has worked and will continue to work. Għax hemm fin-nies. Is-segretarju parlamentari għall-ugwaljanza u r-riformi Rebecca Buttigieg qalet kif dan il-partit dejjem kien protagonista l-bidla. Dawn l-eżempji għandhom iservuna biex inżommu fina ir-rieda għall-bidla. Biex il-Partit Laburista jibqa' relevanti, biex il-Partit Laburista jibqa' rebbieħ. Hemm futur illi qed jistennina, hemm futur illi qed jistenna lil uliedna. Hemm futur illi qed jistenna il dik il-ġenerazzjoni illi għada trid titwielet. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet kif il-Partit Laburista huwa l-partit tal-familji, dawk b'ambizzjoni li wliedhom ikunu aħjar minnhom hekk kif huwa l-aqwa tarka għalihom. Għaliex aħna il-partit tal-familji ta' dawk li għandhom ambizzjoni li wliedhom ikunu aħjar minnhom. Il-partit ta' dawk li fid-dinja maġla tal-lum iridu jgħaddu aktar ħin ma' wliedhom. Ta' dawk li jridu jkunu ġġudikati fuq dak li jafu u fuq dak li kapaċi jikkontribwixxu. Dawn huma n-nies li niltaqa' magħhom u li jemmnu u konvinti li aħna l-aqwa tarka għalihom.